Għaddew 7 ijiem meta l-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia Melvin Thoma iddaħħal fl-isptar Mater Dei f'xifer il-mewt. Illum ġimgħa wara Thoma qaleb għall-aħjar għalkemm xorta għadu taħt osservazzjoni fis-sala tal-ENT tal-isptar. Intant bħala parti mill-inkjesta maġisterjali li qed titratta dan il-każ li seħħ fir-residenza ta' Thoma fis-Swieqi kellhom jiġdu t-tobba u l-infermiera li kienu qed jassistu lil middleman wara li dan sofra minn ġrieħi serji fl-istonku, il-polz u anke fonqu. Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u l-Ispettur Keith Arnaud qed jibqgħu jinsistu li l-ġrieħi jagħmilhom fuq innifsu Thoma stess. It-tobba li kellhom jiġdu llum kienu preżenti meta l-Ispettur Arnaud staqsa lil Thoma jekk dak li ġara kienx attentat ta' omiċidju jew inkella kienx hu stess illi jagħmel il-ġrieħi fuq innifsu. Din l-inkjesta titmexxa mill-Maġistrat Astrid May Grima.